Il-poplu Malti huwa l-aktar poplu ottimist fl-Ewropa. Hekk iddeskriva dak li qed jiġri fl-ekonomija Maltija il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt attività politika fil-Ħamrun bit-tema Malta Ottimista. Issa ġejna l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha bl-ora rata ta' ottimizmu. B'xogħol qiegħed jiżdied, b'qatt qiegħed jonqos, b'deficit taħt kontroll, b'kontijiet li qegħdin joħsu. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar dak li qalet l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch li poġġiet l-ekonomija ta' Malta f'livell A. Qal li mhux biss ikkonfermaw dak li qed jgħidu aġenziji ta' kreditu internazzjonali oħra, iżda qed jgħidu wkoll li sa 3 snin oħra dan il-Gvern se jkun irnexxielu jħassar id-dejn kollu li għamel Gvern preċedenti fl-aħħar 5 snin. Jiġifieri f'dawn il-5 snin dawn ir-riżultati kollha qegħdin nagħmluhom mhux billi niddejnu aktar u nitfgħu aktar piżijiet fuq uliedna u uliedna, imma qegħdin nagħmlu dan kollu ma qed inkabbru l-ekonomija b'tali mod illi d-dejn tal-5 snin ta' qabel, itkabbir fid-dejn tal-5 snin ta' qabel, qed inħassruh, qed inħallsuh. Il-Prim Ministru qal li l-anzjani u l-pensjonijiet se jkunu it-tieni parti ta' riformi l-kbar soċjali li dan il-moviment se jkun qed jagħmel. Saħaq li l-pensjonijiet tal-lum u ta' għada jridu jkunu f'sitwazzjoni aħjar. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru għamel referenza wkoll lejn ir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Innota li hemm affarijiet li wieħed għandu jitgħallem minnhom, xi ħaġa li turi id-differenza bejn dan il-Gvern u dak ta' qablu. Dik għandha tkun id-differenza bejna u bil-Gvern ta' qabel. Il-Gvern ta' qabel kien jaħseb li huwa infallibbli, li ma jistax jagħmel żbalji u jibqa' hekk. Aħna dejjem ngħidu lesti li nitalmu, hekk u għall-aħħar ma nkunux dejjem lesti li aħna nitalmu u lesti li ntejbu dak li nagħmlu. Intant, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni fil-Libja. Tenna li pajjiżna ma jinsabx fil-periklu u ġab l-eżempju ta' kif fil-għaxija nsakru l-bib ta' barra mhux għax ġej xi ħallil iżda biex inkunu viġilanti. Inkunu viġilanti, nkunu attenti, imma nibqgħu mexxin il-qudiem bil-ħajja tagħna x'dan il-pajjiż għandu futur sabiħ ħafna quddiem u għandu preżent brillanti. F'din l-attività ma naqas milli jitkellem dwar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' April li ġej. Elezzjonijiet li deskrivihom bħala test importanti. Test li diġà għandu diffikultajiet, iżda tenna li bħal dejjem huwa se jibqa' viċin in-nies. Ħammur nitkellem ma' aktar nies u nħeġġitkom biex fil-11 ta' April li ġej tkunu miegħi mill-ġdid ma' dan il-moviment sabiex nivvotaw għal Partit Laburista, sabiex nivvotaw għal moviment li f'sentejn qed jirnexxielu jdawwar id-direzzjoni ta' dan il-pajjiż sabiex nirriaffermaw li verament flimkien Malta hija ottimista.